L-Università ta' Malta toffri għexieren ta' korsijiet. Iżda jkun hemm studenti li jkollhom ix-xewqa ta' korsijiet illi forsi ma jkunux offruti minn din l-istituzzjoni. Għalhekk l-Aġenzija Żgħażagħ tħaddem programm bilan li tgħin studenti li jagħżlu xi kors barra l-pajjiż u li jkollhom bżonn jisselfu l-flus biex ikunu jistgħu iħallsuh. Dan permezz tal-iskema Youth Specialisation Studies Scheme. Permezz ta' din l-iskema l-Aġenzija Żgħażagħ tħallas l-interess fuq is-self mill-bank. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija, Mirjam Tewma, spjegat kif dawn l-aħħar snin ibbenefikaw 400 student. Studenti li jażlu korsijiet li huma wkoll ta' benefiċċju għall-ekonomija Maltija. U dan l-aħħar snin naħseb waħda mill-iktar sejjer ta' suċċess hija l-courses li qegħdin jieħdu għad-digital gaming. Jiġifieri ħafna Żgħażagħ qegħdin marru jistudjaw fuq digital gaming u anka courses ta' xjenza u ta' riċerka partikolari li għall-Malta dawn din ir-riċerka u dawn il-courses huma importanti ħafna jekk irridu nkomplu niżviluppaw. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Ġus qal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli għajn lil dawn iż-żgħażagħ javvanzaw fl-istudji tagħhom. Naħseb dan il-mod inkunu qegħdin nkomplu aktar żgħażagħ sabiex ikomplu bl-istudji tagħhom fiż-żmien li ġej, iva dan il-Gvern se jkompli qaddej bil-ħidma tiegħu sabiex aktar żgħażagħ jingħataw kull possibilità sabiex ikomplu jilħu fl-istudji tagħhom.